Nisana kanna l-European Film Awards għaw Malta, ħafna minnkom jinteressom ħafna il-films, il-produzzjonijiet lokali u internazzjonali, għanna wkoll għadd ta' Maltin li qed jirnexxielhom jistabbilixxu ruhom sewwa kemm bħala producers u anke bħala diretturi jeneraw dan is-servizz. Mbagħad wara niltaqgħu ma' xi ħadd hawnhekk fl-studios qbgħu magħna. My brothers, we have been out hunting together many years. My name is Tristan of Leon. We're survivors from the skirmish on Dawn. This time, we hunt a pair of five insolent wretches. And only just a while ago, they're walking here amongst us. We do not, and never will tolerate defiance! I want you to bring this Tristan back alive. Mela, rajna hemmhekk it-trailer ta' dan il-film, film Malti, film mamul. Minn persuni illi huwa Maltin u mbi għandi l-Ray Mizzi illi huwa fil-fatt il-producer ta' dan. Buongiorno. Ta' dan il-film. Grazzi Ray. Thank you. Inti minti xwieħed illi il-full-time job tijak huwa l-films, għandek ix-xogħol tijak. Eżatt. Però diġà għamilt u kont magħna s-sena għaddiet films oħrajn, short films oħrajn u issa qed taħdem fuq dan. Għajdilna ftit dwar dan il-film. Mela, il-biċċa bdiet hawn. Lekin hemm avveniment ġol l-imdina u ħadt il-kamera u speċiet ħa nieħu erba' ritratti kont nieħu biex inniġġib il-kamera u kif kont hemmhekk kien hawn daw iż-żewġ apparti kien hemm barranin ukoll żewġ gruppi medjevali reenactors tax-show arms u anakron u ħadthom ritratti daw. U meta speċi rajt ritratti u mort id-dar tajtum naqa kulur, u speċiet xħasra. U ma still picture, u mux movement. U kontat jajtum itnej li juma, kem Robert Grima ta' Show of Arms u l-Andre Mallija tal-Anakron, u orajtum ritratti, u għattrum daw kunu ħafna zbaħ li kuj kunu movimentati. Itnej li juma kooperaw mal-lowel miħaj, u għetmela l-għandi speċi fimni bis-saxħa tagħhom. Il-kostumi, l-armi, huma nfushom bħala persuni. Gwadanjajt ħafna ħafna mix-xogħol li jiena rrid noqgħod infittex li kuku ma kienx hemm huma. Issa, in the meantime, kif kont naf li għandi speċi l-kostumi u lilhom, qed mela ħan nibbildjaw storja. Iltqajt ma' s-solt u kru tiegħi u tħaddietna u ħriġna bl-istorja, ħabib tiegħi Kevin Mallija ħareġ bl-istorja u ħdimna fuqha. Mbagħad minn hemmhekk ovvjament tibda tfittex il-main actors l-ewwel ma ġie f'moħħi għall-Lord Henry Zammit Cordina għax speċi rid bniedem eleganti għandu daqsxejta u għandu diction tajba. U diction u għenitni ħafna għax manka sempliċiment tajtu sentenza biex jitkellem. F'kemm trott sali jibda mal-lowel ħadha l-karattru tiegħu. Huwa 53, ma għaliex iddeċidejt li tagħmlu bl-Ingliż da? Id-vinta tipprova toqgħod xi suq barrani? Għan ngħidlek eħe, l-verità hija din li meta jkolli ħsieb ta' film għal short film, mhux ġust għal hawn Malta, hawn Malta hu żewġ avvenimenti tal-kompetizzjonijiet. Però mill-esperjenza tal-film ta' qabel Dimedic, kont daħħaltu f'xi 30 festival barra minn Malta. Issa jiena nemmen li min ikun qed jara l-istampa ittelfu li jrid joqgħod jara s-subtitles taħt. Allura peress li l-Ingliż huwa lingwa universali, qed naħseb norqod Ġermanja, Franza, Spanja, speċi ħafna pajjiżi u anke l-Maltin ovvjament ukoll għax ħafna mill-Maltin jafu. Però jiena għax ovvjament ukollna fl-atturi qed nisma' li da mill-idea ta' short film issa qed tikber u tikber u tikber din idea hux. Iva, li qed jiġri huwa dan li ġi il-main actor huwa Malti li jgħix l-Ingilterra issa.
U dan kuntat jani huwa peress li kien radi medik. U kifettu l-istorja u tħaddithna biex ma ntawwax, għalli jisma għalli daħasra għalli ikun short film, għalli jgħin niprovaw namluħ feature film. Għaklu biex namluħ feature film, irridu nżidu aktar x-xenarju u bħala storja. U l-spejjeż. U l-spejjeż, u fl-istess ħin ma ndewqux in-nies, għax inti ma tistax qgħod tiġġebbed u dak li jkun jgħidlek hija speċi kemm ħaddu mġejbija. Tiżommu lħin kollu active. Il-verità hija din li huqgħod jibbildi għall-film, okej, jien qed nikkalkula between 30-45 minutes. Issa, kif inkunu lesti, ġandi is-second option biex jekk jasal għal 45 għandi dawk il-15 minutes oħra. Importanti ma nbiegħx in-nies li ninsertihom wara. Issa jiddependi. U dak kollu allura xogħol volontarju, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar, nisimgħu tant bħalissa għaddej anke film ieħor Ximxar kellhom jieħdu fondi biex jiżviluppaw l-iskript, mbagħad wara rġgħu ħadu fondi biex jimorru to production, meta marru to production diġa bdew ukoll ifittxu min se jkun id-distributur. Minħa tagħkom intom, x'qed tagħmlu għall-fondi? Issa. Qed nitbissem għax hija xi ħaġa daqsxejn mhux ta' barra minnha, daqsxejn diffiċli. Il-biċċa qedgħu. Mela, peress li ma kwalifikajtx għal-fondi, xorta waħda kont determinat u rrid nagħmlu il-film. Issa x'ġara? Ma kull min niltaqa li ħajkollu x'aqsam mal-film nispjegalu isma' jiena qed nagħmel dan il-film, fondi m'għandix, income 99% mhux ħajkun hemm. L-aktar ħaġa li se forsi jkun hemm hija xi award jekk dejjem jiġi tajjeb u jintoġob. Trid tingħaqad magħna u nkun qegħdin naħdmu flimkien u fl-istess ħin ikun hemm l-exposure kemm crew minn ikun make-up kollu exposure u kemm cast kollu exposure mod ieħor. Nispjegalhom x'ħajsir bil-film li ħajkun barra minn Malta u eċetera eċetera, issa mbagħad jiddependi minnhom ikunu x'iridu jew le. Però jekk ikollok 45 minuter issib. Jekk il-kwalità tibqa' dan li rajna fit-trailer. Iva. Issib. Eżatti. Issa fejn tiddistribwixxih. Jekk imbagħad f'dak il-każ li 45 minute insibu fejn distribwuh u jkun hemm. Per eżempju ċinema lokali, bdejt kuntatti magħhom? Kelli kuntatt mill-leading u għadni ġaftemna data ġifieri niltaqgħu għadna ma stabbilniex ġurnata żatt. Però jkun hemm xi ċertu tip ta' income, jiena ġifieri ġa kifett lilhom kollha li speċi jkun hemm xi ħaġa. Ġifieri l-istruttura hija kompletament differenti mill-istrutturi kif normalment isiru l-films professjonali. Iva, anke per. Hija bottom up iktar di milli minn fuq għal isfel. Anke pereżempju żwiemel. Iżwiemel, biex tikri żwiemel, it's expensive. U trasport ta' żwiemel huwa expensive. Però anke atturi barranin hemm iktar allura? L-attur li hemm le, wieħed u tfajla tidher ukoll it-tfajla. Fl-aħħar. Eħe, dik hija dik tiġi l-girlfriend tal-main actor stess, hija Ingliża. U Andrej Klod Malti kifetlek ġi minn barra u qed jiġi kull darba hawnhekk ħabba l-film. U jgħix hemm. Sewa. Tiġi hawn Malta sempliċement biex kull jista' jaħdem u nkunu komdi. Allura qed nifhem li sib tanki appoġġ biex tixħal pereżempju, għax inti biss għandek mhux tal-lum hija period. Allora biex tixħal b'ċertu mod id-dwal għandek ħafna xogħol. Xtrajt jiena. Investejt inti. Għax maħobx nikri, għax meta tikri inti jekk rejt u bad kellek pereżempju l-mejn aktar ma setax jiġi. Jew xi ħadd mill-importanti. Krejtu għal xejn l-oġġett, tieħu l-ura u trid tmur tikrih. Allura qbadtu xtajt ir-redħed u l-affarijiet jiena. Ekku, fiex wasalt fil-produzzjoni? Bħalissa qegħdin f'nofsu, ħdimna il-Forti ta' Rikażli, naħafna Peter Busuttil u s-segretarju tiegħu biex ħadna l-permess u l-props tagħhom, allura qed ħaneħles dak kollu li jrid jinġibed fil-Forti u issa wasalna ħanibdew fifrar il-locations ta' barra bħal Busquets u affarijiet hekk. Qed nikkalkula li qegħdin f'nofsu, jiġifieri issa minn nofs li hemm li baqa' huwa kollu barra, qed nistenna ix-xar tal-popis, għax il-popi hija involuta ħafna fil-film li jitilgħu f'ħalqa għandi bżonn nagħlqa mimlija popis, nikkalkula li għal April ikun
Blessed. Nawguraw l-Ukraine, nisperaw li naraw sħiħ. Naħseb fl-axar ta' s-sena naraw sħiħ, ġibiri, biex mħatjaw jħor. Jikonna l-opportunità li naraw. Kalla jgħid. Jina, intik il-festit tajb, ovvjament, selli għal-kru u l-atturi kolla. Aħna sena n-murru għal-ftit informazzjoni, un-bat sena n-taqaw ma'